Matul il-jum tal-ġimgħa d-dinja fakret il-jum kontra l-korruzzjoni. Il-Kummissarju tal-Unjoni Ewropea responsabbli minn l-intern Cecilia Malmström qalet li l-ġlieda kontra l-korruzzjoni hija waħda mill-prijoritajiet tal-Unjoni. Hija ddeskriviet il-korruzzjoni bħala marda li teqlet lil pajjiż minn ġewwa u li tkisser l-istituzzjonijiet demokratiċi u tnaqqar il-kontabilità tal-politiċi. Malmström saħqet li trasparenza u l-integrità huma essenzjali biex ikun hemm stabilità ekonomika fih dan l-Unjoni Ewropea f'dan iż-żmien ta' problemi finanzjarji kbar. Il-Kummissjoni Ewropea se tkun qed tieħu żewġ passi prinċipali fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni. Mis-sena 2013 se jibda jkun ippubblikat kull sentejn rapport dwar l-isforzi li kull pajjiż membru tagħha ikun qed jagħmel kontra l-korruzzjoni. Kull rapport se jibda jsir monitoraġġ tiegħu min-naħa tal-Kummissjoni. Fl-istess ħin il-Kummissjoni se tkun qed tiffoka iktar minn qatt qabel fuq il-ġlieda kontra l-korruzzjoni fil-policies kollha tagħha. Stħarriġ li sar fl-Unjoni Ewropea sab li 3/4 taċ-ċittadini Ewropej iħarsu lejn il-korruzzjoni bħala problema serja fil-pajjiż tagħhom, waqt li 2 minn kull 3 Ewropej jemmnu li l-korruzzjoni hija parti mill-kultura ta' pajjiżhom. Fil-każ ta' Malta, kemm ilu Prim Ministru Lorenz Gonzi mill-2004 sal-lum pajjiżna waqa' lura 15-il post fil-klassifika tal-iktar pajjiżi korrotti fid-dinja, ippubblikata minn Transparency International. Fl-istess ħin f'Settembru studju tal-World Economic Forum kien sab li lil dawk li jqisu l-korruzzjoni bħala l-element li tfixkel biex persuna jagħmel in-negozju f'Malta fl-aħħar sena żdiedu b'20%.